Fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena l-ħaddiema mid-Dipartiment tat-Tindif ġabru aktar minn 1240 tunnellata ta' skart mormi illegalment f'siti miftuħa fil-Gżejjer Maltin. Fl-aħħar jiem One News segwa ħidma fl-Akwantitawiet il-Ħemsija taħt l-Imdina fejn persuna rmiet numru ta' vjaġġi ta' terrapien ġewwa passaġġi rurali li jagħti għal numru ta' Elii. Kif qed tara hawnhekk kien hawn xi ħadd żarma xi ġebel tefgħu nimmaġina li għaw iktar minn 60 tunnellata ta' materjal. Fl-isfond tal-makkinarju tad-direttorat li kienet jiġbor il-materjal mormi, Paul Formosa kompla jispjega li l-responsabilità ta' ċertu nies hija bla limitu u fuq l-istess medda ta' triq kellhom inatfu diversi postijiet oħra li sfaw post ta' rimi illegali. Ritratti pubblikati mill-istess direttorat uraw ukoll diversi tindif li kellu jsir f'diversi postijiet madwar Malta fosthom fejn it-Torri tal-Allis f'Baħar Iċċaq, Ħażebbuġ u taħt is-Saqqajja fir-Rabat. Min inqabad jarmi skart f'postijiet pubbliċi jista' jeħel multi kbar li jlaħqu sal-50,000 euro. F'reati tat-tip il-Pulizija għandha wkoll il-poter li titlob lil qorti timponi s-sekwestru tal-vettura li beha ikun sar ir-reat.